Sinjuri, inselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li għattu maħna l-program. Ribna nfakkarkom ix-xandar kull-jum mit-tnej sal-ġimgħa fis-7 kwarta filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet. Sinjuri, nfakkarkom illi lura fl-2013, propju fid-9 ta' Marzu tal-2013, jitlaq mill-ġdid gvern laburista, amministrazzjoni laburista li komplit tmexxi għal dawn l-aħħar 12 sena ta' gvern laburista. Deċidejna li dan l-istess programm fuq l-istess programm qribna nkunu qegħdin nededikaw il-programm tagħna biex nagħtu rendi kont ta' dak kollu li sar f'dawn l-aħħar 12 sena li kontinwament ukoll 3 elezzjonijiet ġenerali li saru f'dawn l-aħħar 12 sena fiduċja assoluta mill-poplu Malti u dik l-istess fiduċja assoluta rridu nkomplu rrodduha biżjed xogħol u xogħol illi qiegħed jagħti dan l-istess Partit Laburista fil-Gvern. Dik kienet introduzzjoni qasira u konċiża minn naħa tiegħi, ser ikun konċiż ukoll minn naħa tiegħu Nolan illi ser itina aktar spjegazzjoni dettaljata tal-kisbiet illi kiseb il-Partit Laburista fil-Gvern mill-2013 il hawn. Insegwu flimkien. 12 sena ilu Lawrence Gonzi kien qalinna hekk. Ta' Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw. Gvern Laburista fit-12 sena biddel pajjiż. Pajjiżna sar storja ta' suċċess. Reżiljenti fil-waqt li ġielet uħud mill-akbar ġlidiet. Il-qatt, il-pandemija u l-isfidi internazzjonali. Fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista Malta kellha futur ekonomiku limitat. Dak iż-żmien ħafna aġenziji ta' kreditu naqsu r-rating ta' pajjiżna. 12 sena wara, taħt Gvern Laburista, l-ekonomija Maltija mhux talli ma beqgħetx sejra ħażin talli irdupjat fid-daqs tagħha. U meta tqabbel it-tkabbir ekonomiku mal-bqija tal-Unjoni Ewropea, dan kien 6 darbit akbar. Ejja ma ninsewx li taħt Gvern Nazzjonalista id-dejn tal-pajjiż kien ta' 70% u kien imbassar li se jkompli jiżdied. Inbidel il-Gvern u d-deficit inbidel f'surplus. Dan fil-waqt li l-Gvern Laburista wieżel lil kulħadd, speċjalment waqt il-pandemija. L-istess gvern li niżel il-pis tad-dejn nazzjonali għal taħt il-50% tal-prodott gross domestiku. Konna imdorrin brata ta' inflazzjoni li b'mod konsistenti kienet aktar minn tal-pajjiżi ġirien tagħna, imma mill-2013 lil hawn esperjenzajna stabilta fil-prezzijiet u rata ta' inflazzjoni inqas minn dik fl-Unjoni Ewropea. Xi jfisser dan kollu? L-Gvern Laburista dejjem għaraf jimxi u dejjem jaħseb jinvesti u jieħu ħsieb lin-nies. Ra kif itaffi id-daqqiet tal-isfidi ekonomiċi imposti minn barra fuq il-familji Maltin. Eżempju ċar hija l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. X'kienet ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal miżuri bħal dawn imma? Int qed twiegħed li sa traħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għall-familji tagħna, għall-ħwienet tagħna, għall-industrija tagħna. Jien qed ngħidlek mhux possibbli. Dik hija pura verità. Din hi gimmick oħra. Din il-proposta ma tiswix il-karta li miktuba fuqha. Nkun ċara x'ma rridx noqgħod moda ħalli nkun on record li għatta il-proposta tal-Labor dwar l-enerġija hija waħda mill-affarijiet li tista' tirrovina dan. Din hi ħmerija of the first order. Huwa tajjeb illi l-Gvern naqqas il-kontijiet. Grazzi lilek Nolan, rendi kont tajjeb, qasir u konċiż iżda dettaljat u fatwali dwar dak kollu li ksibna f'dawn l-aħħar 12 sena u kemm għad baqanna x'niksbu fis-snin li ġejjin. Sinjuri, mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li segwejtu l-programm Qribna, nfakkarkom jekk tliftu xi programm jew ieħor tieħdu fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Qribna u hemmhekk tistgħu issegwu dawn l-istess filmati mill-ġdid. Għalissa, grazzi u nselbilkom.